L-awtorità tal-ippjanar nedit perjodu ta' konsultazzjoni sabiex titfassal policy ġdida għaż-żona magħrufa bħala tas-Sajtar qrib it-Technopark tal-Mosta. Din iż-żona għandha kobor ta' 23,000 metru kwadru u l-pjan u li fiż-żona jinbnew units residenzjali u kummerċjali kif ukoll 3,348 metru kwadru użata għal skopijiet rikreattivi jew ġonna pubbliċi. F'din iż-żona il-limitu tal-iżvilupp huwa bini sa massimu ta' 3 solari b'semi basement simili għal żvilupp residenzjali li diġà jeżisti fil-madwar fl-istess żona. Minħabba li f'żoni residenzjali ġodda fil-Mosta u n-Naxxar hemm nuqqas ta' spazji miftuħa u pubbliċi li ħsibu li jinħolqu faċilitajiet rikreattivi fosthom żona fejn it-tfal jistgħu jilagħbu, żoni fejn jitħawlu numru ta' siġar kif ukoll faċilitajiet sportivi. Qed ikun ikkonsidrat ukoll li dawn il-faċilitajiet ikunu akkumpanjati mill-ħolqien ta' spazju għal parkeġġ. Mhux kien esklus lanqas li tintuża żona taħt l-art tal skopijiet oħra inkluż għal parkeġġ stess. Dan kollu irid isir mill-iżviluppaturi bi spejjeż għalihom kemm biex ikunu żviluppati dawn il-faċilitajiet kif ukoll biex jiġu mantenuti. Il-konsultazzjoni tibqa' miftuħa sa 2 ta' Lulju.